Il-varjant tal-coronavirus li nstab għall-ewwel darba f'Kent fl-Ingilterra kapaċi jsir element dominanti waqt din il-pandemija. Dan qalitu l-professur Sharon Peacock li tmexxi l-programm tar-Renju Unit għas-sorveljanza ġenetika u li sostniet li l-varjant in kwistjoni infirex diġà madwar il-pajjiż kollu. Fl-istess ħin il-professur Peacock semmiet il-probabilità kbira li l-varjant ta' Kent ikun l-aktar wieħed komuni mad-dinja kollha fil-ġimgħat u x-xhur li ġejjin. Ispjegat li l-ħidma tagħha tinvolvi sorveljanza dwar is-sequencing li kapaċi tibqa' għaddejja għal tal-anqas 10 snin. Il-Kent variant diġà nstab f'50 pajjiż. Dan kien identifikat għall-ewwel darba lejn ix-xlokk tal-Ingilterra f'Settembru tal-2020. Il-firxa rapida tal-varjant fix-xhur segwenti kienet ir-raġuni għall-introduzzjoni ta' regoli ġodda tal-lockdown madwar ir-Renju Unit. Sa dan it-tant il-lockdown fil-Ġermanja mistenni jkompli sas-7 ta' Marzu għalkemm il-ħwienet tax-xahar se jitħallew jiftħu mill-bidu tax-xahar id-dieħel. Fil-waqt li m'hemmx ftehim fuq livell nazzjonali għal ftuħ mill-ġdid tal-iskejjel, is-16 stati tal-Ġermanja għandhom ifasslu l-pjani tagħhom għas-settur edukattiv. Fil-Portugal mistenni jiġi approvat digriet biex minn nhar it-tnejn jiġġedded l-istat ta' emerġenza tal-pajjiż bi 15-il jum ieħor. U fi Franza mhux se jkompli għaddej ix-xogħol fuq proġett kbir li kien jinvolvi il-bini tar-raba' terminal fl-ajruport ta' Charles de Gaulle f'Pariġi. Raġuni prinċipali hi li l-pandemija naqset drammatikament it-traffiku tal-ajru. Fi żviluppi oħra l-ewwel darba din ix-xitwa ski resorts fil-provinċja tal-Lombardija fl-Italja se jerġgħu jiftħu għal pubbliku. Dawn se jiftħu mill-bidu tal-ġimgħa d-dieħla, iżda l-faċilitajiet se joffru servizz biss sa 30% tal-kapaċità tagħhom. Il-Lombardija xhur ilu kienet l-epiċentru tal-bidu tal-pandemija fl-Ewropa.